Inselmilkom. Illum it-tlieta 22 ta' Ġunju, il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Tumas More, Martri, u tal-isqof San Ġwan Fisher. Illum ukoll infakru l-anniversarju tas-sejħa tal-Madonna lil Carmine Grima. Nilqakom għall-Qudiesa Rosarju mmexxija minn Dun Jean-Claude Kembri li ġie ordnat saċerdot ix-xahar li għadda. Ġesu jitlob ħafna mid-dixxipli tiegħu imma dak li jitlob minna jagħmilna dixxipli veri tiegħu. Liema triq ħanażel? It-triq il-ħafifa li jażluha ħafna u li twassal għat-telfin, jew dik id-dejqa li nerfa' s-salib tiegħi u li nażel li nfassal ħajti fuq l-Evanġelju. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nġbarna hawnhekk dalodu, kulħadd minn daru u aħna li qegħdin hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija, biex ilkoll inferraw il-qalb tagħna, il-ħsibijiet tagħna fuq l-artal u fejn Ġesu hemmhekk ser jibdilhom għat-tajjeb tagħna, għall-ġid tagħna. Llum ukoll qegħdin niftakru mod speċjali daw iż-żewġ ġiganti tal-fidi, San Ġwan Fisher u San Tumas More, illi għal-kontrarju ta' dak li kellhom madwarhom għażlu lil Alla. Jalla aħna wkoll għal dak kollu li għandna madwarna, qalb dak kollu li qegħdin ngħixu fih, nibqgħu nażlu lil Alla. Nibqgħu ntennu l-kliem bħalhom. Jiena għaddej tar-Re fil-każ tagħhom, imma qabel kollox jien għaddej ta' Alla. Ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax inti qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. U Abram stana ħafna bl-imrieħel fidda u deb. U Lot ukoll li kien ġie ma' Abram kellu mrieħel, baqar u għerejjex. U l-art ma kienx tiflaħ għalihom li jagħmlu flimkien, għax ġidhom kien kbir u ma setgħux jagħmlu flimkien. U kien hemm tilwima bejn ir-rajja tal-imrieħem ta' Abram u bejn ir-rajja tal-imrieħel ta' Lot. U l-Kananin u l-Perezin kienu għadhom jagħmlu fl-art. U Abram qal lil Lot: m'għandux ikun hemm ġlied bejni u bejnek u bejn ir-rajja tiegħi u r-rajja tiegħek, għax aħna aħwa. Mhix l-art kollha quddiemek? Tbiegħat minni nitolbok. Jekk tiġbed lejn ix-xelluk, jien immur lejn il-lemin, u jekk tiġbed lejn il-lemin, jien immur lejn ix-xelluk. U Lot rafa' għajnejh
U ra li l-inħawi kollha madwar il-Ġordan kienu kollha raba saqwi. U qabel mal-mulej eret il-Sodoma u Gomorra, bħal ġnien tal-mulej u bħal l-art tal-Eġittu saħdejn soar. U Lot għażel l-inħawi kollha madwar il-Ġordan u telaq lejn il-vant u hekk tbedu minn xulxin. Abram baqa' jagħmar fl-art ta' Kanan u Lot beda jagħmar fl-bliet tal-Wit u waqqaf l-rejjes sa' Sodoma. Imma n-nies ta' Sodoma kienu ħżiena u midimba ħafna quddiem il-mulej. U l-mulej kellem lil Abram wara li Lot kien tbiegħed minnu. Arfa' għajnejk aħares mill-post fejn qiegħed, lejn it-tramuntana u n-nofsinhar, lejn il-vant u l-punent. L-art kollha li qiegħed tara, lilek nagħtiha u lil nislek għal dejjem. U nagħmel lil nislek pat-trab tal-art. Jekk xi ħadd jista' jgħod it-trab tal-art, lil nislek ukoll ikun jista' jgħod. U waqsam l-art minn tluha u mill-bisa tagħha, għax lilek se nagħtiha. U rafa Abram l-arix u marja ħdej balluta ta' Mamri li hemm f'Hebron. U bena hemm artal il-mulej. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassax bil-sinu, ngħidu flimkien, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx denni lil ġaru u ma jajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej, ngħidu flimkien, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax, u ma jxaħħamx kontra minnu bl-aħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, ngħidu flimkien, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tatux lill-klieb dak li hu qaddis u tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmurrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bis-snien. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh intom lilhom, għax din il-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien u ħafna huma li għaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-qari li tippreżentalna llum il-liturġija huwa verament qari sabiħ illi kemm l-ewwel qari u kif ukoll il-Vanġelu jidħlu ħafna ġo xulxin. Fl-ewwel qari qegħdin nisimgħu l-istorja ta' Lot u Abram illi kienu jiġu minn xulxin, kienu mill-istess razza biex ngħidu hekk, mill-istess familja. U huma kienu ġejjin flimkien minn Ur. Il-qari jgħidilna li Lot kien dejjem ma' Abram, kien dejjem miegħu. U naraw li Lot kien dejjem iserraħ fuqu, kemm fuq livell materjali, kemm fuq dak li kellu bżonn għal ħajja ta' kuljum,
u kif ukoll fuq livell spiritwali. Il-fidi ta' Lot kienet tistrieħ fuq il-fidi ta' Abram. U naraw f'din l-istorja li meta l-art li kienu fija tagħthom il-ġid, meta l-art li kienu fija għamlithom nies sinjuri, hemmhekk fejn naraw il-fidi fl-azzjoni tagħhom. Hemmhekk fejn beda l-ġlied bejniethom, fejn beda d-disgwit u r-rajja ta' wieħed dew jiġġieldu mar-rajja tal-ieħor. Imma hemmhekk ukoll fejn naraw is-saħħa tal-fidi ta' Abram. Vers 7 isemmilna l-Kananin u l-Perizzin, illi dawn fl-Iskrittura naraw li huma simboli jew inkella rappreżentanti tal-ħażen, tad-dnub. Biex ngħidu hekk, huma dawk illi fostna nistgħu nsejħulhom dak id-dnubiet fil-soċjetà tagħna illi jmorru kontra l-għaqda, kontra l-imħabba, l-ejra, id-dnub li aħna nmorru kontra xuxin, il-pika, l-mibeda, dawn ma kollha dnubiet illi bdew jattakkawhom. Huma rappreżentati mill-Kananin u l-Perizzin. U hekk naraw l-Abram illi ma jaqax għal dawk id-dnubiet, imma l-saħħa tal-fidi tiegħu ħeġġitu u għenitu jagħmel l-ewwel pass. L-ewwel pass biex il-firda ta' bejniethom tispiċċa, biex il-ġlied jispiċċa. Taħsbu li għal Abram kienet faċli li jagħmel l-ewwel pass? Taħsbu li għal Abram kienet faċli li jaqa' għal Lot? Fajnejna forsi tidher hekk, imma l-fidi tiegħu għenitu biex jagħmel dan l-ewwel pass. U dan ifakkarna fil-Vanġelu tal-lum ukoll, illi fih Ġesu jgħidilna għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien, u ħafna huma li għaddu minnha. Kemm hu faċli illi fil-ħajja tagħna nieħdu dawk id-deċiżjonijiet il-ħfief, dawk id-deċiżjonijiet li ħamluna komdi, dawk id-deċiżjonijiet li mhux se jċaqalqu wisq l-ilma, imma dawk huma propju il-bieb il-wiesa li joħodna għal-mewt, li ma joħodniex għal-ħajja, bħal dak il-bieb id-dejjaq illi jaf ikun diffiċli imma bżonjus. Il-fidi, l-aħwa l-fidi trid tiskomodana. Jekk il-fidi tiegħi bħalissa mhix tiskomodani, mhix iddejjaqni fid-deċiżjonijiet li qed nieħu ta' kuljum, mhix qed insib hemmhekk illi tfakkarni, mela allura rrid niċċekkja ftit. Hemm fil-Bibja nisimgħu l-Ġesu wkoll fil-Vanġeli nisimgħu l-Ġesu jgħid nar ġejt inqabbad u kemm nixtieq li diġà qabad il-ħeġġa. Jiena kemm jien imħeġġeġ fil-fidi. Nismgħu jgħid ukoll ma ġejtx inġib il-paċi fid-dinja, jien ġejt inġib is-sejf, ix-xabla, mhux għax ġiġib il-ġlied bejnietna altru. Imma Ġesu iridna skomdi. Iridna skomdi fil-ħajja tagħna li mhux immur għal dak li l-ewwel jiġi, mhux immur għad deċiżjonijiet il-ħfief, imma li kultant fil-ħajja inkun lest niskomoda ruħi bil-fidi tiegħi. Illum ukoll qegħdin niftakru fost l-oħrajn f'daw iż-żewġ qaddisin, martri, San Ġwan Fisher u San Tumas Smur. Taħsbu li għalihom kienet faċli li jwarbu dak li kienu mdorrijin dejjem bih, ir-re, il-monarkija biex jgħixu l-fidi tagħhom? Ma naħsibx li kienet faċli. Imma bis-saħħa tal-fidi li kellhom kienu kapaċi jagħmluha, kienu kapaċi jaslu sat-tixrid ta' demmhom. Aħna wkoll jeħtieġ li fuq l-eżempju ta' Abram, fuq il-kliem ta' Ġesu u anki fuq l-eżempju ta' daw iż-żewġ qaddisin martri, jeħtieġ noħduha kontra din il-kultura li tnawwar fis-soċjetà tagħna, kontra l-pika, kontra l-ejra, kontra s-supervja, kontra l-inġustizzja fost l-oħrajn. Bħalissa qed nibdew iż-żmien tas-sajf, iż-żmien fejn ikollna ħafna festi, iż-żmien fejn niltaqgħu flimkien bħala familja b'mod aktar rilassat. Imma dan huwa żmien fejn jistgħu jinqalgħu mumenti ta' pika bejnietna, jistgħu jinqalgħu mumenti fejn tagħna aħjar minn tagħhom. Mhux qed ngħid illi daw l-affarijiet daw forsi l-festi bejnietna jġibu wkoll xi ftit ta' ambjent differenti, imma dan għandu jkun ambjent ta' ferħ, ta' ċelebrazzjoni, u qatt m'għandu jsir ambjent illi jfixkel minn dan il-ferħ, qatt m'għandu jsir ambjent ta' pika jew altru ta' mibeda. U fil-familji tagħna kemm tisma' bi problemi fuq wirt,
fuq affarijiet li ħallew ta' qabilna, fuq problemi li jeżistu bejnietna u kultant jaħasra jkun jonqos xi ħadd illi jieħu dak l-ewwel pass. Dak l-ewwel pass bħala Abram illi rid ineħħi kull firda, ineħħi kull ġlied, kull mibeda biex jersaq lejn l-imħabba. Jalla llum aħna wkoll nkunu kapaċi ngħaddu mill-bieb id-dejjaq li għalkemm huwa skomdu iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ħuti, aħna ma nafux nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex inresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja, sabiex il-kelma tal-Alla tqanqala kontinwament għal konverżjoni, nitolbu. Isma' nitolbuk mulej. Għas-soċjetà tagħna biex tikseb mill-ġdid il-ħeġġa għall-ideali tal-verità, l-imħabba u l-ġustizzja, nitolbu. Isma' nitolbuk mulej. Għal kull min qiegħed ibati fir-ruħ u fil-ġisem sabiex il-fidi tgħinu jgħix il-ħajja fuq din l-art bħala ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema. Nitolbu. Isma' nitolbuk mulej. Għalina l-koll sabiex f'kull ċirkustanza tal-ħajja inġeddu l-impentana għal Kristu ħalli nkomplu l-missjoni tiegħu fid-dinja. Nitolbu. Isma' nitolbuk mulej. Nresqu wkoll it-talba tagħna għal morda kollha u għal dawk li jieħdu ħsiebhom f'dan iż-żmien li huma dejjem minnu u wkoll għall-istudenti kollha li bħalissa dejjem bil-eżamijiet. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. U Alla li rid tissir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, għatina nitolbuk li ħajjitna tkun kollha kemirat ta' ħajr lilek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet.
imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, insonnu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li int trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej iġġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Fil-ħniena tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej, Irroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twielet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obbitna ta' kuljum matina llum, affilna dubietna bħalma nafrom noħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twielet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tadbatija
meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrilna dubitna bħalma naħfrom noħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Lima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Lima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ifkien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, għaffrilna dubitna bħalma naħfru minnoħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana ammen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ifkien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrinna l-dnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba' misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfrom noħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, affrilna dubietna bħalma naħfru l-ħati għalina, l-addaħħalnis fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mawtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jissuqilna dak li wedna Kristu. skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. U bisna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħama nafru mnaħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bli-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa imbierek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jissuqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Dun Jean-Claude Kembri. Ninformakom li l-quddiesa tal-lum se tixxandar ukoll il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Infakkru li kull min jixtieq jgħin din l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsemmilkom.